Il-ġimgħa sar il-funeral u d-difna tal-Granmastru f'Rametju Festing fil-Konkatedral ta' San Ġwan, l-ewwel funeral ta' Granmastru f'pajjiżna wara iktar minn 230 sena u l-ewwel difna ta' Granmastru wara iktar minn 400 sena fil-kripta tal-Konkatedral. F'Rametju Festing li huwa 79 Granmastru tal-Ordni Sovrana ta' Malta miet f'pajjiżna madwar 3 ġimgħat ilu fl-età ta' 71 sena. Il-funeral tiegħu beda b'kortejo funebri mill-Isptar Mater Dei lejn il-Konkatedral biex imbagħad il-quddiesa tmexxiet mid-delegat speċjali tal-Papa il-Kardinal Silvano Tomasi u l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles J. Scicluna. Għal dan il-funeral attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek, membri tal-familja ta' Festing kif ukoll l-ogħla uffiċjali tal-Ordni Sovrana ta' Malta. Fit-tmiem il-quddiesa saret id-difna tal-Granmastru f'forma privata biex bekk fil-kripta tal-Konkatedral issa hemm 12 Granmastru midfuna. Il-kripta hi meqjusa bħala post uniku hekk kif l-ebda post ieħor fid-dinja m'hemm dan l-ammont ta' Granmastri midfunin f'post wieħed. L-aħħar funeral ta' Granmastru li kien sar f'Malta kien dak ta' Deroan fl-1797.